Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, Fior di Vita, Kassar Air Condition Systems, Sphinx, Good Earth, Cesca Boutique Hotel, OK Home, Transforma, Heartbeat, Hail, OnlineIntimates.com, Bimania Party and Fancy Dress Supplies, Customize Nation. Nilqawkom! Hello! Ġaġi fi għaddejjim niklu. Iva, Nixarbu. Iva, illum episodju ta' ċelebrazzjoni kbira. Ersa għalija. Marriċ Illum għanna nisalek, episodju L-witch talla kif imnieni. Għanna ta' jidġru tuġa. Għibna u lasu f'dinnaħa. L-ewwel frażi. Fejna mojra delija għad iġiġbru. Mela, l-lum għanna let mistidna mqarbin immens. U prezentatur maħħom li mqarbin huma Spooner, PJ Mara, Laura u Carlos. Umba temġiġ nisa bil-kukki li ħajżomu d-disciplina. Polina bel 100% inti għanna dubju. Volja Polina u Peperina u kol. Ġifiri, mux eżat bħal karas marba u kol. Marba di. Marja Laura? Ma nafekx, ma nafx tamil fil-privati għak. Imma nidher. Ma tider kwieta. Tara. Jena nxommu, minn mux gbir ta' ġejta. Ma la famajtni, ma bdejni ħallihom ħajana li t-tawħedu. Ġas naqrif pressure għawak għanna il-PJ u Spooner minn bajtu bejken ma l-PJ aħna nafuħ vera zaħir, beda maħna Giselle. Ekku. Giselle kien il-ħabib ta' Jerome. Ekku. Naħseb television, mux naħseb television l-ewel ħagġa l-għamiet kien Giselle. U dinna ħa. Għanna two actresses li ħdimna maħħom, Pauline, deċeduti l-ewel darba. Le, evangelisti. Evangelisti? Kont il-teacher ta' Samantha. Mela, Teacher ta' Samantha. Zomma x'għandi. Kienet l-antipatka. Għadu bitin patatti, kent. Bat kont dik l-antipatka. Kont inħobba ma' dak il-karattru. Anka jena. Għadhom isemmu ilek. Ma la ku fejmu. L-antipatka tal-viola. Tal-vjola. Jola. Il-Reġina. U Maria Laura u kol attriċi bravissima. Ekku. Insomma, jena kurjuża biex insir nafhom iktar fil-font. Nibdew. Għax il-girls nafhom naqaf fil-font, imma l-boys vera ma nafhom. Dal-għattu għattu kem skopra. Il-pastit tal-Sphinx. Thank you Sphinx, guys, thank you Sphinx. Ħajkon xinajdu jina minn? Sigla. Grazzi Hansa tal-imbit. Ġemma portali. Grazzi għal-Hansa. Grazzi Hansa tal-imbit. Jamlu wine tasting. Kif ġanni nirringrazzjani set Nikol pastit? Tinġan, ma Nikol. Għandhom 1800 brand, lejn Nikol. 1800 kalorija. Mela tajjeb. Ibda PJ, saqsi. Mela, l-ewwel waħda. U li għeddi ta' depression sten ħasib għadda tajba. Di tajba, Pauline, inti forsi għalla liħal il-snu. Xini liktar ħaġa mux etika jew immorali li għattamilt fajtek? That's a Mux very... mur l-qoddis fil-ħodu. Ma di tajba li, kaġel. Taħna bis-saħħa, għaj. Immorali. Kun saqsejta l-Marja Laura kienet taġi xaġa paċe fil-xi toilet probabli l-Havana. Ma dik immorali. Ma nafx, skont fejn, mux taħmel. Fit-toilet. Imma kurju. Għalibdew mill-bidu. Xej fisser immorali għali? Għalija il-window, il-gap. Guys, toast. Għanajdu l-verita kolla u l-verita bis. Speċi ta' mtom. Yes, analyst. Cheers, guys. Cheers, brother. Jena, dal-axar, embarkajt f'ġerni ta' infittex dil-linja, dil-famuża linja li kulħadd tisemmi. Għal-moralità. Għal-moralità. U għat biss nista' noħroġ b'xi ħaġa, jgħalek nħu average. Inti dak kull soċjetà u average. Ġifieri average. Tuħu average u ta' hekk taqbad immaġina tista' nħu analiżi tal-popolazzjoni kollha. Illa kemm ħażina din teorija. Għalli, naħu d-data, mbagħad naraw x'nagħmlu biha d-data. Le, ma jekk pereżempju 90% tal-poplu huwa korrott, ġifier korruzzjoni hija morali? Mela. Eħe. Mhux hekk. Le. Inti lejn. Le. Vera interessanti. Le, li hu
immorali għalija, mhux immorali għalik sewwa. Inti titara wkoll ċirkustanz mhux li tajt ismox dak jagħmel korruzzjoni, jekk dak kellu bżonn il-flus u għamel li għamel għall-flus, hemm moralità li jgħix il-familtu warajja. Tgħidli biex ixtara Range Rover mod, imma jgħid ngħidlek hawn min ikkorromp ġi korrott. Iwa. Biex jgħix il-familja, so there's a bit of line over there. Tista' minflok isejħ il-korruzzjoni, tista' tbidilha isimha u tagħmilha percentage. Ħan id-dibatti biss mbagħad ħana Eżatt, ħana. There's a difference between ħan nitkellem bil-Malti. Hemm differenza bej x'inhi l-ħaġa il-korruzzjoni u għaliex tagħmilha. Jiena nemmen li ħafna drabi l-azzjonijiet huma kollha ġustifikati, ma jfissirx imma li l-azzjoni hija tajba, ġifieri. Jekk inqabbisti li u labtilek ġuħal, hemm raġuni għaliex Mela, però ma jfissirx li tajjeb li labtilek. Jiena mhux qed ngħid. Jiena għandi issue wkoll kif innidi għax nara bħala isma' bniedem tajli mhux hekk jaħdem il-gvern, ma jien nara hekk bniedem għandu jieħu xi ħaġa lura għal dak li ħadem għalih. 100%. Issa, le, mhux ġas paga, ma tkun hemm inċentiv. Issa l-problema ta' tal-inċentiv. Issa da, inċentiv. Il-problema li kien moħbi, għaw pajizi għall-argument li jitfalek il-membri parlamentari fuq six-figure. U jenek nemmel li għandu. Jenek nemmel li għandu. Imma dik mawx. Imma għemżon namlu. Għemżon namlu, u bat jek jizgarraw. Imma għanna bżon nitalmu minna di. Nitalmu, mux noqdu najdu isma dak ħazin bi. Dak tajjeb bi. Imma sekonda, jina għaldila minn daw il-għaxet nċajta jadu. Profon id-debatti. Imma l-law l-immoralità naħseb fuq xi ħaġa, inti x'inhu immorali għalik għax għalija? Ħanajlek xi storja tiegħi. Ejja. Żmien twil ilu kelli bżonn nagħmel operazzjoni u ma stajtx nitla' fuq u kelli sod disfel u ovvjament għax ma stajtx nagħmel ħafna affarijiet il-ħin kollu fuq it-television. Kien hemm dokumentarju tgħidlix fejn kien għax u kien ta' xi tribe fl-Amazon. U dan it-tribe fl-Amazon darba fix-xahar in-nisa setaw jilabu. They were allowed to play. Futbol. Dil-loba kienet li dan nisa imorru jiġru fil-foresta, wherever. U jmorru li, hemm sejra tibżax, fej sejjer moħħok sejra tibżax. Kur anka jena, ma fimta. Within your lines. Within your lines. U dana, ikollhom x'jaqsmu ma nirridu. Ma min iridu ġifieri raġel tagħhom ma jista' jgħid. Marka ma xadini u l-jun. Kien hemm raġel waqt ħa nitkellem. Kien hemm raġel li ħass li l-mara tiegħu ħobba wis u ma rridx. Aħna ngħidu l-allu da. Għax morali aħna ngħidu dan tajjeb. Ħuta u missiera ħaduh quddiem l-elders tal-tribe u ħaxxi punishment kien għax ma ħallix il-mara tilab il-logħba. Firri x'inhu immorali? Dak li huwa għalija u mhuwiex għalik. Imma inti x'inhu inti x'għamilt li huwa immorali għalik? Ma jien niftakar ta' 60 sena. Mella le, mhux se taħrab hekk. Ħaġa waħda morali. Ommi Qatt ma gdibt jew qatt ma pereżempju fottejt jew qatt ma għamilt affarijiet bsatas fil-pubbliku. L-uniku ħaġa qatt tagħmilna xi ħaġa qatt m'għamil bsata, pasta żagħti qatt m'għamil. Darba morna jiena u Noel ir-raġel jiġifieri. ħares minta. Qed nara ħares minta. Morna darba. Mislek, ma Di perikoluża. Morna għawdex. U morna niklu ħadna drink. U mbagħad morna nimxu. U għalli tix nizlu nomu għaw, għatlu fejaw, għalli mawħat, għatlu ma ġibx malja, għalli għallura. Unzilna, għatlu. Dik mux immorali. Imma jina hija xi ħaġa daring għalija. U għorrajt ma kienem ħadd, okej, konnet nomu ma kienem ħadd, illallu xi ħaġa l-qatt ma milt fajti di vera daring. Arwina kont? Bil-penti bi. Allura, Arwina. Imma efemni, jien l-esta ġifiri. U jina, okay, I'm letting go. Ma jaddix helikopter minn fuq ras. Xorta. Għadsemmu. Għadlu ħan uħroġ għalli baħna, nibqa Għandu raġun. Ma nafx, jina. Dal ħafna moralità, da id-dejjaqni ġibin. Id-dejjaqni ħafna di li kullħat irrit
ipoġġik f'kaxxa, għala di tajjeb di ħażin. Imma per eżempju. Inti għandek kuxjenza u inti responsabbli tal-kuxjenza tiegħek. Jiena kapaċi ma naqbilx miegħek, imma jien minix ħan iddettalek x'tajt u x'ma tgħidx ma tagħmilx. Jien naħseb dak li tiflaħ tmur torqod bil-lejn bih ġo rasek huwa morali. Morali għalik. Tamen sens. Imma mbagħad tittarek qed tagħmel imma qed tagħmel il-ħsara lin-nies imbagħad. Għax hekk inti dik hija li l-marda għandna llum imma anke ħsara as a fluid concept għax hekk jien inti mort tisraq ħsara as a fluid concept fil-każ ta' flus. Fil-każ ta' jekk mort tisraq xi ħadd għalik ma tħossix tagħmel xi ħaġa bikbira nexxek farasek fuq l-imħadda. Is it moral can be considered as moral? U korruzzjoni ekti? Le, mhix hekk eżatt. Le, mela naħdem uħallas il-bolla kull xahar. All right. Imma because there is an imperfect system that allows it and it should be remedies should be in place. I agree. Yes, exactly. But it's still wrong. Imma it's wrong because il-sistema għamlet ta' ħażina. Jien kieku ma sinċerament ngħidha dawn l-affarijiet tal-gvern qas nidħol għalihom 100%. Allora, imma ħadd ma jidħol għalihom u bdil mentalità. Imma jekk inti ħadd ma jidħol għalihom piġu mbagħad ikollhom jaraw x'jagħmlu biex idaħluhom, allura jibdew jżidu l-pagi tal-daw u tal-deputati. Le jista' jkun jqogħdu jidħlu ħafna nies li huma. U taf kemm hemm tenders ma jidħol għalihom. Hemm balla tenders ħadd ma jidħol għalihom ukoll. Żgur, mhux hekk ma nafx. Allura kollox gvern u l-gvern. U tfajna naqa' fuq il-flus, il-morali mhux hemm. Il-morali mhux hemm biss, tal-morali mhux hemm biss. Jiena pereżempju għandi problema kbira li min wara l-screen tal-computer fuq Facebook jibda jgħajjar il-diku l-oħra left, right and center, body shaming, jew hekk xejn, illa mar. Dika ġifieri dika rajt, dika morali. Jiena mhux ħaġa moralisma. Jiena fil-li qegħdin bħala ħbiberija xejn ovvjament mal-ħbieb. Nitkellem normali, però jien naħdem ma' ħafna ħbieb, parti ma' Spooner u Max, jien anke f'xogħol normali tiegħi naħdem. U fuq kwestjoni ta' xogħol I flip on a coin fil-li qed nitħaq. U fil-li għetna xaġa ħazina, per eżempju, kun għatta ximmid darba. U tiġi. Le, niġi a-hole, kbir. Niġi u hekk. U nħosli, wara, ħafna minn meta kun għaxġili ovvjament kolli tort. Najt, sorry, imma l-għar, meta naf li għandu raġun, għax ma najdix il-sorry, nkella. Kif tkun a-hole inti? Ġifi fil-sens ta' Spooner ma' Spooner, Jekk jaħseb li għandu raġun, you're fucked, bro. You're fucked. Ġifieri jekk jaqbad it-telefon u toqgħod tisimgħu inti qod. Le, ma qatt m'għamiltlu hekk. Jiena mal-ewwel waħda ngħidlek baj, imma toqgħod tajjeb waħdek. Skont. Toqgħod tajjeb waħdek, ma toqgħod tajjeb. Hemm minni jekk għandek it-tort, jew tirem biex nasal dak il-livell. Irid ikun vera. U l-Spooner semani fuq telefon nagħmelek. On a daily basis 95% ġifieri nkun jgħid 95% li nirrabja nagħmlu mod isma. Yes. Morali. Issa, jekk għattilek darbtejn. Ejja, but qabbist, ma dik kulħadd, bro. There's a limit for everyone. Ma niftakrek xek jeni, ne? Ma responsabilta tal-ħajja. Inti tafu żgħir ħafna l-PJ. 18 sena ta' Happy go lucky. Żgur, u bqajt happy go lucky sa xi 30, imma mbagħad isik il-ħajja tbidlek. Issa tarġa' tibdel, tassa ta'. Lejt minn dok l-erbajn ġejt happy go lucky, eh? Issa ma ġejna xejn, 10 snin biss kelli. Mobbedu. Mor tajjeb. Le ta' 27 jisni bdejt nissetilja spiċċek l-università u hekk tagħmel sentej u tija. Tija. Sa serjajt. Għaddiba, żum. Mbagħad għaddiba, illum naħseb iktar għajjejt għax naqra noħroġ l-ammulaw, l-għadna, undi xi jumejn. Kemm għandek żmien? 40 xahar id-dieħel. Estra, ġa ġeb battajja ġifieri. Najja, batna. Estra, what a disappointment. Mux qabad jgħajja, qabad l-osta. Imma apparti ċajt it-tfajla tiegħi għandha 46 u ZML dejja. Jien 46 għandi. ZML. Pauline, inti missek. Domanda, għal xaħat. Sa dan istant, nixtieq nirringrazzja l-Heartbeat Clinic. Heartbeat Clinic? Għajdinna, Heartbeat Clinic, elabora. Għandhom ħafna clinics, per esempio, għandhom il-Palpitations Clinic li jena Pro. Tejni.
Għandhom ukoll il-hypertension clinic. X'tagħmel hypertension? Blood pressure work. Pressjoni. Prost. U għandhom affarijiet wireless, ġifiri. Jien għamilta tal-pressjoni. Il-holter u hekk? Jien għamilta Mater Day. Ija niftakri. Imma kienet wires. Kont isek Navy Seal tiġi d-dar. Eżatt. Daw it-trill Bil-batteries, bil-wires. No wires. Vera? Bil-kam tider. Process. U timmonitorja. Tista' tilbisha wkoll tkun ħieles. Li meta tkun tkun daqs iktar- PJ li bdejt nieżel. Dak mhux Aħjar tibda tiċċekkja affarijiet. You call bad energy, bro. Dak huwa. Mela dak jemmen fl-energy, temmen fl-energy inti. Nemmen Iva. mhux fl-energy, nemmen. Fil-karma, we? Nemmen li jekk inti taħseb with a positive mind, you will get positive Outcomes. return. Imma matematika aktar minn kollox, għax inti dejjem tara by definition jekk qed tagħmel hekk qed tagħmel xogħol li tuħu pjaċir tagħmel, tgħix ħaj tuħu pjaċir. It works. I agree. automatically. Pauline, who are you asking? Question. Naħseb l-spooner imma. All right. Okay, spoon. Yeah. Dak taħtleta, dak taħtleta. Taħtleta l-spooner. Għandu wiċ ta' taħtleta, eh? Għandu Il-nofsir naf kemm għandu żmien, ma vera jidher żgħir. Tajdix ħanamlu question. U xisu għadu ma laqgħu fit 18, u. Naħseb li qed inġabdu naqra ma No, too much, 18. Imma 21, 22 vera. Mhux vera, ja 22 hekk. Naħseb tajjeb jien. Tajjeb għanajx, taħseb. Tajjeb, ħafna. Oh, il-qattusa taħres li spooner mux impressionat. Tipo da xi Sej, relax. Go for it. Ejja, all right, okay. Hawnhekk hekk taħ. Għat esperjenza diskriminalizza. Il-ħin kollu banda. Ma jaqaf sekonda. Ima sens. Naħseb qatt ma skriminalizzajt stajna. Imma diskriminazzjoni hija il-ħażin tagħha, il-tajjeb Emma tagħha. il-spooner kellim ta' mux. Ek, xad. Go, Pauline! Dina solid, dina għandek xogħol. Again, naħseb diskriminazzjoni u jena bullying fil-sekundarja, sarġajna bil-bullying fil-podcast, ma. Imma diskriminazzjoni, dika diskriminazzjoni sejħilata. Għax jaqbdu mija għax hobbuk naħseb għax iż-żaj. Ej, ma diskriminazzjoni għatma. Għatma fetwate. La, għatma fetwate, għazbis natikas, like, ma nafx, ma naħsibx ta' It doesn't affect you. It's a boring answer, ma. Le. Jena bħalek, per eżempju, bħala mara, tipo, ġidik ħarsu li different. Per eżempju, morru meeting ħarsu li Carlos l-ewel. Ma xizet gustus minne. Nija. I mean, come on. 53. Sure. I mean, Carlos ħallijat komplis ma' Ma skont, ma li ma meeting tmuru. Le, with clients. Kolla gay. U raġel. Tisaw case. Le, jaffa ħarsu lejja l-ewel. Ma ma biex nitkellmu għal-biznis. Eżatt. Carlos. U bat jamlu ġiex minuti jindunaw li rridu jitkellmu minn. mux. Naqa benter, Carlos. Mux banter. Ma vera. Għaw xaħat li experience discrimination. Naħseb ħasku mara vera. Jina liktar wahda li rrabjadni u ġilitna jina u r-raġel, għax ħassejt li ma, he wasn't fighting my corner, speċi. Meta morna biex nixtru karozza għalija u qed niddiskutu miegħu u x'naf jien. U Noel ovvjament ir-raġel tiegħi mekkanik, jiġifieri affarijiet ta' karozza mbagħad hu jifhem. Jafu, ma. U titkellmu fuq affarijiet ta' karozza titkellmu Noel u tkellimna. U mbagħad ġejna biex niffirmaw il-karti, karozza tiegħi. Għalli le, sinjura m'għandekx għalfejn irsaq. Għallek hekk. U Noel, ir-raġel tiegħi mistħi ħafna kwiet, he goes with the flow. U dak iffirma u rranġajna u xien ħriġna. Għalfej iffirmaj, għalfej ma tlux li tiegħi. Ħassejtni imma dan kemm tgħidu Għax ħallejt. Vera x'mux dak il-ħin. Imma dak il-ħin immutajt. Immutajt. Anka x-xogħol. Kemm tajt. Jien m'għandekx ċans immuta, eh? Immutajt. U anke tgħid soda u x'nafix. Soda da sek ġabni. Le, tinħara. U mbagħad ħriġ barra. Rid noqtol in-nies dak il-ħin. Ġifieri dik kienet xi ħaġa ila li ġrat, ma naħsibx li nimmuta l-lum, onestament. Kemm ila di, eżatt. Ila naqra. Jiena naħseb darba mutajt naqa heavy dil-istorja. Mort, kelli lazma, kelli xi 18 jew 17, mort għand tabib, mommi.
Dik era di l-istorja, Madonna. Da dawwarni men, mux binnik najlek, dawwarni. Għalla jina zmajli minn duk li tubi, ha? Għabat imsġiek, bad li zejziet u għommi edem, jino għomma ħarsu lej xurxin u isnatnej tila id-dmu. Rabja. U matlu xej, Madonna, I was young. Kellu fetish, mom and daughter. Tifriza. Frizaj, dakinar, imma sama nifrizax. Friza. Kellu fetish. Mother and daughter. U dal-axħar, kont edha ximkien u għat jamlu demonstration ta' 3D. U jena melħan kun irt nara kollox, namel kollox. U kien mara qoddimi u ta' 3D u għalti noqod bil-qeda u da. Jien kont wara dil-mara, jisni trasparenti, ġifiri biex tajt li jenna ma nidirx. Di kollok it-sokkor ta' dinja, mux taman ta' dinja fanni. Daret, u għalet il-tawara jatatom il-gadget, il-vision ta' Għala. Għalet bil-qeda. Għala mamletek. Ejdli, ma nafx, inqattem, għat nistenna il-demonstration tlesti, neħewom, u bħadjant kont l-ewwel wahda. ħatarġa twur warajja, għattila, thank you. Għatli, rrit, għattila, edha u dimek bil-qeda. Għawnek, biex, tittoqod bil-qeda, għatli ta' għattila, tibżax bil-qeda nafnoqod. Imma dak il-ħin, ekkat, am I invisible because I'm of a certain age, speċi jissa, għed taħseb li jena ma jinteressawnix affarijiet ta' teknoloġija u Iva, zgur mux forsi, speċi bdejt nejt ma doffi. U letteralment mort qoddima u ħriġti dejjek biex din tatni il-visor biex nara din il-dan. Dik naħseb tħossa inti kultant, Karla. Jena tafli vera nħossa. Kun ma tafsun miegħek. Apparti ċajt, jena kont ġejt diskriminat, issa naħseb naqrin qas, naħseb minn dubjad li xari sew, imma minn du kan daqsek kabjat kienu jisserċaw nifku l-airport li nidħol għaxin niġi jarbi, xint misni xemx fil-fat ġabdejt għani, u damu xej. Kull airport kienu jisserċawni. Kull airport, bi-swap test darba Ireland, msannakħu l-batteries minn ġol affarijiet u sobjaw il-batteries għal-bombi. ċeżiet. Għax kiku qabduni kienu. Uner introddek. Uner isma nisib domanda. Anka analiz daqqit Mela. Lil-Pauline. Pauline. Tajba. Xini xi ħaġa li tagħmel fis-sodda li ġenna lill-persuna l-oħra. Oh my God, qabel ma twieġeb żomma, ħanirringrazzja. Kif indunajt aħna nafettix. Ħankunu nafu delwaqt x'tagħmel Pauline fis-sodda. Sa kemm ma tux karta sewda sewwa, mela. Baby oil. Nirringrazzja. Carlo Sejni. Grazie lil-Customize National Card. Customize Nation. Orion, OK Home, Alla Mara, Hansa, l-Imbit, grazzi Charlon. Bimania. Speaking of Imbit. Bimania li għajkollom il-kostum il-forsi Pauline taftuża fis-sodda. Jien jaf, mela. Għaddu il-bicċa ħaffu. Kassar il-Condition System CAS, grazzi Mikel, għanna l-air conditioner fuq. Good Earth, għandkom il-kiwi għatma rajtu dakin. Għaw, jien ħat wahda vera tajba. Fjor di Vita għal-Platters, għaw għadna start digging in. Lejn ġabdejt. Online Intimates u kol, sistema ta' domanda. Kombinazzjoni Online Intimates edha propja blezat fuq il-mistoqsija. Di Hair and Beauty Salon, Dorian, Silvio, I love you. I love you tal-li totu paċenzja bija. Teris għal-xar. Teris. Le, għal-xar Analis. Taqbel u kol. Teris għal-xar Analis. Silver Scissors, Transforma, The Heartbeat Clinic u Hale. Nkellimkom iktar tard fuq Hale. I really support places like Hale. You will know later. Go for it. Għaġa għana mistoqsija. Ma, zomma xnaħejt. Kem tiflaq le? Isma, għazinna minn il-laqqa. Il-lallu għaw il-najlek X'inhi xi ħaġa li tagħmel fis-sodda li ġenna lill-persuna l-oħra.
Tistaw tgħidu li għalfej mortu sessualment kollha kemm intom. Le! Le! Wejt kostumi Oliver. Ma li tagħmel fis-sodda. Fis-sodda li tħol niġri norqod wara min jitkellem għax nollih. Uġġennu. Għazistajara l-futbol Għandek raġun. Bassilu xħanorqod issa. Bassilu xħanorqod. Ek tamillu. Ek tamillu. Kemm intom. Nowil. Tidru latkom żgħar taħanajdlek. Sorry ta' Ek tamillu Noel. Imma għalfej fis-sodda biss, ġifieri l-affari jintom. Amateurs. Paroli. Fil-bahar. Għajdilom Polin. Għallimna Polin. Tajba, ġbitni, nice. Mela, Marja Laura. Jena, mela. You just speċjali. Oh, by the way, thank you l-Sphinx, għax ma semmejtomx. Ma jena spej semmejtom. Jien naħseb għamna l-speċjali klim-bit. Le, ma speċjax. Għanna nistaw nsaqsu dilkom ukoll. Le. Teknikament le, ma aħna nitlu xorta. Għalbiċkom. Għana tanti Għanna xorta nitlu. Għamina Abigail kulħadd. Mela, ħansaqsija dal Marfa. Marfa. What's something you never said out loud but think about all the time? Kemm id-dejaq li zob bil-PJ. Ma tajda dik. Ma dik tajda. Eja, something, Hemm xi sigriet. Hemm xi sigriet fuq wara xi ħaġa fuqek innifsek li ma tantx tajda. Imma li taħseb ħafna fuqha. Qed ninduna kemm jien minix persuna interessanti, Għax vera. Ħatoħroġ minn hawn bi kriżi eżistenzjali, Spooner. Madonna tfajla x'qed tagħmel. Erġa' Madonna. Repeti waħda mistoqsija. Mela, għalidek bil-Marfa. Xaħġa, għatmajet l-ħat imma taħseb fuq għal-ħin kollu. You never said out loud, ġifiri. Jow forsi ma tix ħafna, xaġa ma taħseb il-ħin kollu. Kenna wahda ħna, Kenna wahda fil-show, ċajta kienet ċiħobja mill-Spooner. Xieħobja mill-Spooner. Jikfi waqt li ġerri ħallodda tal-magazin tal-Lidl. Jikfi waqt li masturba għall-lodda tal-magazin tal-Lidl. Għall-lodda fil-magazin tal-Lidl. Kif ħana? Combination. Għalma dal-boys. Le, ovvjaw. Le, ovvjaw. Għasnaf kif ħana rispondi. Ma tajba, Għax vera. Ifem naqsin, hija mistoqsija diffiċli naħseb. I mean, you're asking me to out loud ngħid xi ħaġa vera personali. Ovvjament. Kella u daw. U hija għax vera. Sewda. Għanużaw il-karta. Kolla jużaxom lok, xandek tajja fil-borza. Sanaraw. Di Gaja gidbita, by the way. Gaja Kawki. Dawar il-mistoqsija fuq ta' qudiemek. Boom. Go for it, Marja Laura. You wish for. Once you go black, you never go back. Għanara, mux ver. Mux ver. Muzzur. Sin il-ħadda. Marja Laura. Marja Laura, fuq xiex taħseb il-ħin kollu, sabiħa. Fuq eka bigajn. Għanara. Bejja konna. Toġobni, dik bidlu l-program. Intu da xejk ta' mix-up. Oħra, sewda. Le, ma tistax. Ma stax. Għaxi. ċerta ma stax. Mux ver, dik titkun ta' Għandek nivintawom il-regoli. Tettinna kull mistoqsija. Għax kont PJ dak li morali għalija, morali għal kulħadd. Għalija tħaj, dak li jumina għalija mux, inti tista' ma taċċettax. Naċċettax. Ejen dawru Mela naqqa. xaħt għandu xaxar telef xejtini minn taħt. Ejen dawru naqqa. Xin il-ħagġa tijak innifsek? Li hija xi ħaġa kor tijak innifsek, ma li ma tantx taqsam man-nies. Let's go that way. Il-kor. Le, it's a fundamental part of you, ma li ma tantx taqsama. Li n-nies in ġenerali ma jafux fuq. Għalli għat titkellemi.
Jgħet niprofa nejna. Ftemni. I'm being a director. Director. You know. Go for it. Lallu. Isa, kuraġġ. Lej, ma ġejċ għalek. Sa kemm qed taħseb. Alright, ejja. Alright. Alright. Go. Tgħidlek x'nimmaġina jien. Aħjar tajt, Isma' minni. It can only get worse. Could it? Le, per eżempju, jena nidher persona relax u anyway, imma fil-verità jena mux naħseb iż-żejjed ta' ma' Tinkwieta ħafna? L-istrija. Imma kif tinkwieta, per Like, eżempju, x'inhu I sens never tinkwieta? stop. Tewden, tinkwieta, taħseb. Tewden ħafna Ma u ħuxix. jtib. Eżempju? Per eżempju, xi ħaġa ta' Abigail, ma fiex ħaddieħor, I'm a very, very health conscious person, dak it-tip, I'm very scared, vera nibża mill-affarijiet ta' saħħa. Vera? Ħafna. Okay. Mux like health freak ġviri like maħammis xej, dak it-tip, just affarijiet ta' saħħa iktar Jekk gravi. jitħollok xi ħaġa f'moħħok. Xi ħaġa f'moħħi, eżempju, ġi qabadni xi ħaġa, whatever, jew jaqbadni eventually, vera nibża. Okay. Oh yeah, dik xi ħaġa. Thank you for Qed sharing. taħdem naqa' fuqha. Thank you. Yes. Għax jien tlaqta, Eħe. Intu kol tibża. Kont Di. Ma taħsibx li The thing we connect. għandek xorta. imma Yes. it's a psychological state. Eżattu. I mean, meta tirrazzjonalizzata Eżatt. xiet ninkwita, imma l-biża tkun hemm. Eżatt. Mbagħad titgħallem tintelaq għal chaos. Yes. Ħafna drogi insomma. Li jinqat ma ħadd, Dawk naħseb ma sabulekx. dik il-problema. Poli, x'għandek telefon? X'għandi tajjeb. Nasa ma jibqasu lilek għax inti. M'għandi xejn, Inti swobbjaw kum ma sabuhom l-għak. Għalet nitġajta, jinti flabila għal. Mela, minna du ma saqsix mistoqsija. Kolla nasa saqsajn. Mela, minn beda PJ, Jien. inti, go for it. Li ma kienet l-avventura sessuali li tixtieq tinsa, dik tikkanċella Paolo Bibba u Ġbonaċi Bibi. Paolo Borġ Bonacci. Paolo tajna għis. L-avventura sessuali li tixtieq tinsa u tikkanċella, min ħajt wieġba? Jiena Jien nixtieq. saqsejt tal-Polin, ma kalla. Il-Polin ħasaqsija. Ħatiduna r-raġel li t-niprofa. Mela, ħanbiddan naqa regoli. Ħanbiddan naqa regoli, Carlos. Sawa? X'inhi? Kif Il-regola ħanbiddan ir-regoli? hi. Ħajsaqsija l-Marja Laura, ma jien irrid li wieġiba PJ ukoll. Għajta kif tottik. Kull wahda li ma rnexxilix. Tant kont ħara. Tajb. Jisposta tajba. Kemm il-darba ġrad? U jilna countless. Niftakar. U għajja għandek minn 16, 15, whatever. Sa 27. Min fej. 30 is-set li għajt ma li għandi ġurwara, dik zgur li le. Dok nistan għajdomlok. Tkun il-kessa mux ħafna. Ek inti. Le, mux jien. Jien ukoll hekk temperatura. Ejdinna. Jien kif nistanat risposta wara ta' dak, oh my god. Mela, x'kienet ġviri esperienza? Għat ma kien xem xie esperienza Għali sessuali. tixtieq tħassar u qatt ma ġrat. Ejwiba, kienem wahda. Ara jena, per eżempju, jena ma namlix one night stands u għek, tifimni? Għandi fajla, imma taf li jek. Imma kienem wahda, li għamilt, li dispjaċina ħafna, I didn't like the experience, that it had like consequences u għek, the hence why the health conscious. Okay. Thank you for that tough one. Jien ukoll bħalek, maħħu. Yeah, toqgħod attentu. U anka wara sek tħossok insomma dawn se jaqblu għannu naħseb. Insomma, ta' I don't think. Ma jiena dejjem ħassejt nivojta, fis-sens qatt ma milt one night stand sħiħa. Naħseb. Għax issa ta' forti, zik bdejt ninsa, Ninsa. Imma isek meta jkollok close encounter u ma tkunx persuna li tafa sew.
Naħseb qasaħna. Naqqas, eżatt, trid ikun hemm xi Meta tajlek xi ħaġa li tqum tagħmilha l-breakfast fil-ħodu, hekk minn daw Le, ikun hemm connection, irid ikun hemm anke one night stand, irid ikun hemm connection inkella. Le, connection ġifieri tkellimna fuq affarijiet serji. Eżatt, one night stand, imma one night, u mbagħad ma rġajx rajt, imma dak in-night. Imma jkollok l-intenzjoni li tkun one night. Mhux qatt naħseb ma kelli s-sozzjoni li one night, tajt di għal one night. Le? Le, qatt. Le? Wat tiġri? Imma ġili ġrat, eżatt. Ġili ġrat, u ħadd ma jifkanana. Le, sekonda. Tibjelu one night stand. Le, inti tidħol għalija tajt Ara one night stand. l-spooner. Ara l-spooner. Le, mux mill-esperienza. Spooner, għajdilna. Le, mux Imma mill-esperienza. opinjoni. Le, għax, Definitely. per esempio, għandi uħti, għada in the dating scene, bro. Tiltaqa ma. U zgur li tiltaqa ma ħafna rġiel li ġast ħammur. Għandi storja tajba. Single Għanajt storja qasira ħafna, un-bat imissa Polina saqsi. Mela jina mizmi fuq Tinder. I did not like it. Tinġabara. Le, I did not, għax it's transactional, memx flirt. Fimti joħob il-flirt. U ma fuq Tinder inti tmur tiltaqa bis-sivija. Ejja, jina kħassejt, stipolt, għat moħed Ġermanis għalli. Imma Ġermanis! Dak m'għandhomx idea ta' flirt. Gravi, għallim by the second date I want to get physical. Aħar ma tkellem bl-Inglis. Tipo għek, bil-schedule, ma t-tini date. Ara, kull mossa. Ġermani. Kull kelma li jattajt. Kull mossa li jattajt Ġermani. Eżatt. Waħda bis jow, zog xaħġa. Lem. Murlem. Bat, min jafu, għapak min jifem fuq Tinder, ħat ma jifem? Le, għaxem inti tista tagħmel jew per eżempju. L-ħars najti, wax taqla li għani għal-fajla, xil mur id-dar. Per eżempju, I want a committed relationship, jew I want not sure yet, checking it out. Unbat kiena wahda xaħġa just for fun. U kiena wieħed just for fun u mitlu iva jena. Għala fittix. Kull persuna. Le, ma jimma konċ naf li just for fun tisser. Għoddu tilabu crossword. Għaw xaħat. Data, mux word. Għaw xaħat jemmina ġod il-kamra. Ma kienix ta' li just for fun. Li preferi ma nemnek. Ux vera. Għanispega. Just for fun, per eżempju, morru loba tennis. Mkien. Għamillu naqa. Imma things attached. Abigail. Xaħat ħazi. So jina mit nofsi ankel. Għamit nofsi ankel, mudu għatnu pieċira. For fun. Għalli tafxie ġifiru, just for fun. Jina tlu iwa. Tennis, no. Insomma, Padel. Illa għat maħriġ maħat parra Għazant Kapolini għamil zewġa minn du kellek zi ma t-zewġ po. 21. Min 21 u kol taf xieġi. U jien għat maħriġ maħat li f'żewġi. U kolla taħħares li mela. So you only kissed your husband? Istra. And how does it feel? ċiċifi. Daqsek tajni għambit. Le! Grazie Hans. Fil-sen. Can I smile? Ejja! Tkun taf, he's a very good kisser, I must say. Mardiġ dubju. No, right? Għek niprofaw. Għanna laħali għara. Poli, Mouth taste. Saqsin mistoqsija, Poli. Carlos, kul il-baroness low fat high protein, ismom li. Ejja. Ħanara. Nispuna ħansa, sinerġa. Jaw, fissat fuq, Enta għadek ma għaw, daka karti, mux kif karti. Għandu sonna tijom. Kollox. Inti għadek ma tkellimx wahda. Xinu liktar ħaġa wild, xini liktar ħaġa, insomma stenna tax. Xini liktar ħaġa wild li għamilt biex tisseduċi li xaħat?
Ejja, ditti tittienna spooner. Ejja, xej, Marija. Ditti tittienna spooner. Ejja, tajt, Ejja. għamil ċaġa wild. Issa għamil ċaġa wild issa. Ent, issa wild ħafna. X'għamilt wild? Proponnejt qudiem dawk Ija, in-nies dik li ħaġa wild. Actually, you're Ma right. dik naqra romantic. Vera, Għajdilna kif għassej. Wara dak il-lejl Eħe. kien lejl speċjali. Sar wild. It was wild. Beda romantiku sar wild. Actually, that's right. Yeah. I mean, I-proponejt spune. ejja, proponejt Ma rajtux waqt il-live show. Social media. Rajt, Ivo, ok, rajt. Kif ġiet l-idea? Rajt, il-lostra, wow. L-idea, jena, ħabbila il-li maħħa 11 sena, so it was about time, rrit namel xaħġa, actually it was 1 year late fil-femati, rrit namel ma 10-year anniversary, imma 11 il-kom. nejja 11 years. Mela, Kemm ma għandek tantx snin kellek inti? qabel, Min probably. 19? 19. La, mela bħal Polin. Sherlock Holmes. Sherlock Iżda lej, ma kien m'għandix esperjenza. Istra, how sweet. U anyway, kont ħambul taħti, mux għax kien hemm min nies, għax ħsibt li ħatejd li dak il-ħin u bat umorru d-dar, li inti billi ba serjetà ġo comedy show, kienet ignoranti. Dik kienet il-biżati jessa. Clearly ma ġraġ din. Il-frazi dbul taħtek bil-biża, kon naħseb li nifhimha imma dakinhar. Fimta sew. Taf kemm dejt inżomm biex actually ma mbux taħt. Serjetà kollha. Kemm kont nitnej. Il-liba, Malta kollha. Jamillek. Malta kollha, bruqek. Un bħadġara ġifiri, but she was happy and... Le, she was all happy good. u. All good. Sweet. Tajjeb ġi. Inti romantiku? Għaxxej. Imma għandhom relazzjoni soda, spuna normal, How sweet. solid, flimkien ħafna. Nice. Very sweet, nice. Ok, minnu missu? Inti spooner. Isma, tafatajn. Il-horn. Intom, x'naħna nużu. Mela l-horn. Horn u Daka. Saqsu mistoqsija ħna. Personali. Generic, mela. Oh, mux minnem. Il-lallu, di diffiċli. Anka jena diffiċli. Mela. Għana għamil il-mistoqsija t-spuna, but wara najmlu aħna. Alright. Għajkonna ċans naħsbu. Alright, sa dan it-tant, guys, don't forget to subscribe to our YouTube channel u jek tidu mazzkarti biex tilabu mal-familja. Eden met mux mal-familja propja. Skolġ familjant. Marbi. Ma jkunx hemm il-part. Kelmuna fuq Facebook. Ma nanna fil-home per eżempju. Tu interessanti naħseb. Go for it, Spooner. Tajt nsaqsi għad il-Pauline nerġa di. Aw, Spooner u poli. Ok, Ma nafx. iqaf. Il-horn. Il-domanda Għanda tal-horn. l-modot, yes! Hemm xi ħaġa bej Spooner u Pauline. Għax il-ħin kollu jisaqsu lil xulxin. Aw. Jaqaw joġbuk iż-żar, jaqaw joġbuk il-kbar. Zbuni nisa kbar. Dak u donna. Fisser Le, erit ikun naf. Hemm xi ħaġa mela bejn spuna bali. Hemm pitu nofs. Id-domanda tal-horn. Tfajla s kbar Kull karti d-dom. Jaqaw ċertu xurxin u għattu sma sa noqdu nsaqsu xurxin. Nitkellmu jien win bis, Pauline. All right. Ek għamiltu. Jista' jkun, il-fatt li ma konx naf minn ħajkun fil-kamra, jista' jkun li ċempiltlu. Għamsa parti ċajdil bizza. Xieqsit meta rajt il-dat nejpolin. Għattil Marija nissa. Oh no. Ismani, jien għandi 4 tfal, Naf. kif tafin. U kolla, għar minnom Naf. 4 darbit. Emma, tax nafu jien. Dafu lajzer. Taf. Mux jissara bala. Il-Elisa ma tafix, u l-Marija ma tafix. Iktar wahda li jem kwieta hija Franceska l-kbira. Imma Elisa u Marija għalla Bipple Bones daqs kolħat ġifiri. Ġifiri, you can handle it. ċerta No, affarijiet, she can handle it like her. ċerta affarijiet nibda jimporta mux qoddimi, please, ma nafomi. Il-mami. U għajja ma taħħa tkunx fidi, tkunx dejqa, tkunx fida. Ġifiri, jeħe. You're not easily impressed. Għadek ma xuk jajtnix. Okay. Who has Muxkien. Daqsi għas. Da jixxukjak xin. Bishop, Pauline, mela, what is something non-physical that turns you on immediately? Aw, klip affarijiet sessuali. Il-Pauline. tissue. Ma sa sejti. Ma nafx, fen. Inti wara il-proponiment jaw reġa bdilek. Il-lejla xqajt.
Kif għalti? Ja, ħanżir l-arti għaf. Oh God! Punctuation użat. Oh God, guys! Okay, Ma enough! taqallek ħanżir l-art. Għal darba. Isni dancer ta' Mirjana. Bis-serjetà. Ejja, Bis-serjetà. Pauline, go. Non-physical, li mux fil-persuna tiegħu. Le, no. ħaġa li. Le. It can be verbal, it can be... Okay, it's going to sound very blah, imma id-verità. Il-moħta dak li jkun. Ek, ver, naħseb. Il-moħta dak li jkun. 100%. You turn me on Moħħ. iktar b'moħħok milli bil-figura tiegħek. Bl-intelligenza. L-intelligenza. Per eżempju, jien xi ħaġa li vera da meta persuna tużali xi ħaġa nkwettila jiena kontrija dak it-tipek, dak it-tip per eżempju isma' le ampina darba d-do, mbagħad nistaqsi xi ħaġa hija ampina darba d-do, dak il. Il-lustra, Mari. Inti, inti, Xini? inti, kif? Ejja, PJ, sawi roxi. Xeċitani. Il-joie de vivre ta' persona. Ġifiri. Ġifiri. Hu l-qattusa, Pieċir nara l-xaħat enjoying life. Mux neċessarjament kif nħobba jien, imma Just open to life. just open. You feel And open to admiration. experiences. Diki ħaġa li bong Alterna. I am. I think I'm with you there. Stra, I u think inti. I'm- Courage, I call it courage. L-istess U pal koll. Pal Pauline? Exploring. Explore. L-istess pal L-istess pal Paulina. Kombinazzjoni. Lejla. Here I go again on my own. Analiza, għaz bis tħajret id-doqqa d-diska, għax minn ġenerazzjoni. White snake. Xitni qabila? Mela. Almen, taġġanix. Tajba. Lejla Spooner ħarba ta' riżultati ta' Għara kemm hija brava. Għarra t-testit ta' dem kollu xejba Kollu Għandi tajjeb. xejpul. Palissa ma tanċek ta' xin nirrepeti l-xismu d-digri tal-engineering. Mela. Tajjeb, guys. Mux ħajoz. Awesome Maria podcast. Laura. Jena għajt saqsi. Mux aħjar. Mela, zom, ħanara. Għasaqsi Maria Laura, pegging da. Marx nsemma. Pegging. X-pegging. U din issa titkellem u ma tgħid xejn. Oh my God. Okay. Ħajkun għataw nofsu dal-podcast. Le! Kien tajjeb dak il-podcast. Temma Ma vera tajjeb kien. Meta konna xarabank. Kontu tamlu Pegging. pegging. Peppi Proset. Peppi kienet. Ma Peppi? Proset. Okay, sabit. Pegging ġifiri. Intom ta' pegging kamera di, pegging kamera. fit-television ġifiri. Tajt xi ħaġa, unbatta tal-break. All right. Imma pegging fisser xi ħaġa li sirt nafu dal-podcast għajt qed nitħaq. Taf ġifiri? Xi sex. Taf, issa ngħidlek fil-break. Okay. Terġa xtajt. Taqbad dabdaw ek. Kull nek jaran, ħajmur fit-tex. Ma nafx. Le, Allu! Doki. Naf xi ħaġa li ma jafx piġi osta. Brava. U ħad kompli tajda ġiviri. Le, xubbat Google jajta. Google Interessanti, Google eh? jawix. Mela. Go, Madonna. Mela, ħansaqs il-PJ. Madonna. X'inhi l-ar kelma li għattu żajt biex tiddeskrivi lek innifsek? Aħdaru. Aħdar. Kif kont t-najdelkom kelli jien għandi ixu li fuq affarijiet ta' xogħol ta' xeżiet. Meta jkollu raġuni nħossni iktar aħdar għax You don't manage. it's not inducive li tmur tiskuża ruħek għal xi ħaġa. And you cannot control it, it just happens. Mux anger management ta' ġifieri, imma I can be very straight to the point, anzi, most of the time ma najjaċ. Iktar kemet najjat normal. Cold. Jekk għandi biraħ ġew kombinazzjoni, jekk għandi bżonn ngħid xi ħaġa u rida tidħol saladam, ħanħares fajnejk. Istja. Ngħidilek. Jibżaw minna kien. B'nofs, in a whisper. Aha. Istra. Minix proud fuq, ma lekk qed ngħid, there's not something Jien kien hemm minn kien jibżaw minni.
Nisa m'għandhomx imma. Mux jibżaw minni fi triq ta' ġifieri. Le, meta Imma fuq ngħid. xogħol, le fuq xogħol qed ngħid biss, m'għandix problemi. Aw jiena ġieli meta Imma fuq xogħol hemm person differenti, ġifieri ħadd ma sakemm ma taħdemx miegħi ma tkunx taf. Jien kontek, Kemm differenti. kont persuna vera rrabjata u niftakar darba, tant kont nimfixel meta nirrabja, darba tniġġilet fuq it-telefon u spiċċajt on bil-wifqa fuq is-siġġu m'għandu ngħidx. Naqta' Najti għedha bil-wifqa fuq z-zidġu. Tant kont inkazzata li tlajt bil-wifqa fuq z-zidġu. U daw per eżempju tal-madum, l-electrician, il-plumber nħobbhom ta' ġemmin dismawni. Imma daw ġili spiċajt, kifet tajdi f'nofs ta' triq bżaqq barra, garax. Umbat najt jien jes f'nofs ta' triq bżaqq barra, ħatti tħaris li minn gallerija. Isma ma pegging ma menniex, ġibħa għamiluna PJ il-pegging. Saqsi domanda u musen rispondu saqsi domanda spicy. Ok. Men. Mux nivvinta. Spicy PJ. Il-murli, kif nu ma laħed daħalom? Combination idi. Zina, kif suċajt berba? Nishtiċ n-saqsi di. Isma mint għandek wahda għandek saqsi l-tri. Għandi, dik, naħseb uqat, Il-murliti kif laħir id-daħħalom. Le, mandek. Le, għandi. Mela. Pauline. Għaw, bil-raġġira ħirġa minn għaw, ġifiri. Pauline, int, taf xi trid. Tkunu tafu, jekk Pauline taf xi trid wara r-reklami. Siju, tridu kafe u te? Sajfu xitwa, Artel Air Conditioners. Minan CAS Santa Venera. Customize Nation, your one-stop shop for all your custom printing needs. Baroness is a low in fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. OK Home, everything you need for the perfect outdoor space. Feel the heat. Awaken your senses. Indulge in desire. 50+ brands. OnlineIntimates.com. Signora Likom Annalise! Se vuoi andare ti capisco, se mi lasci ti tradisco, sì, ma se dormo sul tuo petto, di amarti io non smetto, no. Tu stupendo sei in amore, sensuale sul mio cuore, sì. Se poi strappa un tuo lamento, è importante questo mio momento, perché io ti chiedo ancora le tue mani.
mani ancora, le tue braccia ancora, di abbracciarmi ancora, di amarmi ancora, di pigliarmi ancora, farmi morire ancora, perché ti amo confusione la tua mente quando ami completamente. Sì, con le sue percezioni mette a punto le mie inclinazioni, perché io ti chiedo ancora, le tue mani ancora, le tue braccia ancora, di abbracciarmi ancora, di amarmi ancora, di amarmi ancora, farmi morire ancora, perché ti amo ancora. Proset, well done. Nice song. Proset Annalisa, eccellenti. Proset. Mela, konna fuq Pauline, saqsija l-spooner yet again. PJ d-darba, sarin. Saqsik intaf xi trid u ma tistax twieġeb l-spooner. Iva, naf xi rrid. Xi trid? Le, l-mistoqsija taf xi trid. Imma jiena l-moderator, Pauline. Per eżempju, bħalissa fuq li jettilkom l-ewel Pauline tgħix nixtieq nagħmilha. X'taħt twieġeb. Baby oil, għandu. Imma jiena l-moderator. Ma inti għandek xi ħaġa fuq il-baby oil. Fuq il-baby oil. Għandek kollha kallijiet, għalhekk kienu il-baby. Għarja ma nistaqsux għalli. Ġili, użajt il-baby oil? Naħseb kulħadd użah il-baby oil. Użajtu iktar minn ċirkustanza waħda, kont nidilku użaj biex noqgħod ninqela fix-xemx, tiftakru dak iż-żmienek. Kont qed nindawek, Italjani ħamalli. Italjani kont minn Buġibba ħamallu, Buġibba. X'tit, Pauline? Rid mill-ħaqormi, ma. X'tit fil-ħajja? X'inhi l-ħaġa li forsi m'għandek xu tida? Xejn. Tasal f'punt, ara, meta laqt 30, kont kpejt, niftakar għaxa laqt 30, għattilom laqt 30 u għadni m'għamil xej bħajti u ta' madwari, sħabi, immondek irbotti tfal. Għattilom, it's not enough, u mux it's not enough minn iġgrari. Jiena, qabel kollox jiena u persuna li nħobb ħafna l-familja, ġifiri, imma kont inħoss li hemm iktar li stajt nagħmel, iktar li rrid nagħmel. U bdejt nistudja u mbagħad kont mort università bla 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 bla. U mbagħad pereżempju meta Isaac qalli ma hemm din ix-xena żgħira f'Evangelisti kien. Għaltu għaj Isaac that ship has sailed dissa 40 sena u fuqhom ħammur nibda nirrexta. Għalli mamma għalfej, għalli prova, għalli Abigail tridek tiġi tipprova. Insomma, għamilt il-teacher ta' Samantha f'Evangelisti un bat komplejna deċeduti u affarijiet oħra. Forsi li ma jafux in-nies interessanti għal-mirra deċeduti li il-karattru ta' Gladys u l-karattru ta' Rosie, Jacqueline, they were the same character. Unbad ġew għall-auditions Marushka u Pauline, għal-gbuna t-nej, għallu separajna dawk il-karatteri. U għalija kienet ħadmet tajjeb għax dak iż-żmien kont nallim il-subin l-emkas, kont nallimhom l-Ingliż,
U jena bdejt nejt, jien niftakar li jena t-lallu kemm għamlita tajba Mariska u Mariska għad kemm għamlita tajba Pauline. Ġifiri t-nejn naħseb għamilna. Sibtu laħat intajda l-oħra. Imma mbagħad meta mort id-dar bdejt ngħid imma jien ħajrawni nikkummedja il-ħadd u mbagħad it-tnejn ħaniprova nsib disċiplina fil-klassi. Mhux hekk. Għat it's not going to work. U mbagħad intom għattuli jisma' Dil-karattru, dil-karattru. U lilek mill-ewwel għatlek, all right, ħanikteb lek karakter għara kuxek. U xin niftaklek tajtu laqat li Polini, se kontet taqra li moħ. Ej, niftakar. Iġifiri. Mux vera ta' dik kam seraqlek l-idea. Kem ħad li l-idea, tibżax. Dak għalek taqra l-ħax, marriċ jammetti li l-idea kienet tija. Għax marriċ noqt nsib attriċi oħra. Jina li għatfitsu Polini. Ġewa xileb għal. Iġifiri. L-irrit tinkarkara, imma l-irrit niprofa nejt. Kull ħaġa li xtaqt namel, I faced my fears u għamilta jien biex mort l-università, biex imlejt l-application li mort l-università 40 sena, b'nowel bil-wif aħdejja, ikteb ismek, marriċ, ikteb ismek għax ħanim li jien. U wassalni l-università, għalli jissa jew titlaq wahdek, għalli jew ħanamlu bħatfall u nġebdek jien. Ġifiri u mort għax and I faced my fears u ġifiri u komplejt emmek. Jina naħseb li meta inti tejt nishtiq namelek u tpoġġi moħħok hemm u tagħmilha tasal f'punt fejn tgħid jien ma rrid xejn, naf xi rrid u ħanasal għalhem. U nasal ġifieri ixini l-ħaġa. Kellha ħafna ġliet interne mija u le wax issa xjaħt, wax issa le, wax issek u min jaf xi. Imma dejjem isni għadda strasi u kelli ħafna inkoraġġiment għax dik importanti wkoll. Ħafna. Kemm mir-raġel u kemm mit-tfal ġifieri. Le, isma' Isaac your number 1 champion. Kollha kemm huma ta, kollha kemm huma. Ommi, I mean, kolla kemm huma. They're very supportive, there's very of each other ukoll, ġifieri. U jibżaw minnek, eh? One big nice family. Inti mizzek. Sewa jagħmlu. Domanda. Għadhom jinkuni tal-li qabbal wooden spoon ta' dak. Ara taħseb biex darba ħaninsija. Inna ħassaqsi l-spooner ovvjament ġa nafu. Temwat. Spooner il-lejla. Nara. Il-lejla. Sa namlu. Kif set nizlu l-air conditioner? Isma sa kem tażel il-mistoqsija Pauline. Serja, ħanniġu serji issa, Carlos. Qed nipprova. Għadġi xaġa vera l-qalbi vera. Vera qalba. Hail. Yes. H-A-L-E. H-A-L-E. You know what hail means? No. Healthy. Hail and healthy. Hail is good, feeling good, taking care of yourself, sana. So basically, ma konċ naf, basically dan huwa isu ċentru run by two sisters, huwa ċentru l-imġar, ġifiri post vera kwiet u viċin ta' fejn qotjen, ġifiri ħanibda mmur spiss. Jamlu affarijiet bħal yoga, jamlu therapy, jamlu dance therapy li biddil ħajti. You need to try it to understand. We vera nemmen li tamal dawn. You're very much into these things. Yoga. Anything that has to do with the body that takes you out of the head, PJ. Exactly. Are you on your head? Le, jien nifhem nuħu piċir bihom dak Ġil provajt la jewaxka? Le, nibża. Anka jien. Le, tnajlek nibża. Tibża mill-ayahuasca, bro? Nibża, għat ma narax il-punt li namel 3 tiem naqla u nikpi u nirres. Le, ma jek taqlaw tibki, ma t-preparax ruħek, bro. Iġdoq t-prepara ruħek. Tittamel ġimatej, vegan, no sex, no drink. Għalfej tamil għal-ayahuasca. Għalli tkun nadif, inti tkun nadif un ma mux għal-pjaċir, ġivi? No, le, it's not a party. Le, ma nistan saqsu xaġa l-PJ Malaj qabel ma saqsi Pauline. Imma ayahuasca side, daw l-affarijiet li semmejt bħal yoga, therapy, ġiri għamilt? Le, jina imma avid runner, issa Runner? daw il-xur waqafna, rasa kemm s-setti għajt, pero. Għaxin narak persona naqaf moħħok, eh? Jien niġri niprofa 3 darbit fil-ġimma Imma are you in your head as a person? Ija, le, jien nafeżat ċirrit. Ma ndi lebda kantu nirattarawni mfixker,
Pero mem lebda kantoniera ta' ħajti, Ma not tafx planned, li. u li rrida. Pauline, go for it, innu ħassaqsi. ħansaqsi mistoqsija vera innoċenti, ħanaraw sa joħroġ. PJ, xie jfisser għalik li tkun Malti? Oh no! Oh no! Meta zil dik il-mistu, meta kontat nara l-karti, bdejt najdi, tajt xajt fuq PJ. Ora, jina rajt kulturi, espal ħafna esperienzajt ħafna kulturi barranin. Għan-prova nagħti risposta serja qabel ma nibda niblaw fil-patata. Li tkun Malti huwa jekk kennek tqabbilna apples with apples ma nisbarranin li tkun Malti huwa li titkollox viċin. Vera. Li titkollox viċin li tamlna naqra popolazzjoni mothers mingħajr ma trid, spiċċajna naqra mothers u naqra wis sensitivi għal-likings tagħna x'imbagħad irriduna għadna ħerġin mill-qoxra mhux issa daw l-aħħar 15-20 sena li vera il-poplu mar isma aħna aħna poplu liberu, tifhem mentalità libera. Issa x'se nagħmlu? Mhux ngħidu hekk le, alright, mela liberi mingħajr ma nistgħu nagħmlu hekk. Imma din nistgħu nagħmlu le laqqas. Mela liberi mingħajr ma nistgħu nagħmlu daw. Tifhem x'iridu nagħmlu xi jkunu liberi? Hekk, komunizmu jiġi dak libertà. Naħseb qed insibu li nafusna aħna issa. Bdejna nsibu vera li nafusna. Ma naħsib li qed insibu fit-tajjeb biss. Le, f'kollox. Qed nitkellmu akku wis astratt, Le, mela pereżempju. Legali. Jien naħseb daqqa waħda jiena nħoss li qed tinbidel ħafna Malta. Iż-żgħar li tlajn issa hemm mentalità kompletament differenti. Naħseb li social media we embraced it but too quickly. Illi letteralment ma konniex preparati għalija. Ma taħsibx sa l-istess imma fi żmien meta daħal it-television minn ħalla. Imma mhux niftakar fid-disajnijiet it-television kien ħalla. Ma xort għandek curation. Social media jistafa minna fuq kulħadd. U jista' kulħadd jiri. Ċuċati li hemm fuq social media, bro. Madon. Malta wieħed mill-iktar nużawh ta' social. Eżatt, mod ibla kif. Jiena naħseb iktar poplu ma jafx jirita. Imma ma jafx Milita ma jafx minu. Veru ma jafx. Ma jafx Milita għadu ma jafx minu. Għadu għati fittex minu. Jek niprofaw, aħna moħna biex nkunu bħal ħaddieħor. Mbagħad xi ħadd jagħmel xi ħaġa bħal ħaddieħor ikun hemm dik il-reżistenza kull darba. Nitkellem Aħna li għal PJ fa' interessanti, għax vera, pereżempju aħna kif qed tajt int PJ. We are noħorġu. Mbagħad mal-nħorġu. Mela, per eżempju. Eżempju ta' tistaw per eżempju. Issa ta' dark humor. Per eżempju. Mela jien niftakar żmien qabel ma ħareġ da konna nagħmlu bla condition. Tajbin ta' bla condition imma ma nkomx dik il. Iżommu lura. Żommu lura. Ta' u mux wieħed qed ngħidilek di bil-biżbilju smajta. Marka skużawni €1 kull darba li smajta kien hemm bżonn nagħmel xew ieħor. ċinġejna biex namlu, Jibdaw jaqalaw. Eżatt, Palmirjana. Palmirjana Too much, il-kelma too much xini, jow trid, ma tridix. Inna naraw il-pjerino għalla bizzejzit barra fuq Eżatt, il-raju u għedwiċ fenek u imma la mux għedna mloma ħna raj. Eżatt. Tifem? Imma jien naqbel ma Carlos, edin f'dak il-punt li jett insibu ruħna, u zgur li għamedin, tinsix li ġejem minn brainwashing jien li liberu, u għed isru ħibba għed mill-iktar nis liberi, ġili nasalet namel xaħġa, namel. Joġ vera. Le, fuck it, brainwashing. Eżem dak il-moment. Anka jena. Ejja, dak il-moment. Dak brainwashing. Aħna jena konna ekku. Anka jena. Imma jena ġiġ affariet il-najt. One ma naħsibx il-kelma too much hija kif tajt insult, ġifiri meta xaħat jgħid it's too much, naħseb fis-soċjetà hemm post ukoll għal too much. Ekku. Jien naraħ bajtu bacon għalija too much, imma naħseb importanti li jkun hemm too much, ġifiri jien nagħmel nara affarijiet too much. Imma ma taħsibx li too much hija li ġabet il-cancel culture barra minn Malta, ma ħadmitx. Bata wieħed minn nabi. Imma too much ġabet il-cancel culture barra. Imma mbagħad skont kif twieġeb għalija, ġifieri jien ngħid illallu kemm hekk, imma mhux ngħid le ma laqħal hekk.
Najt, le, ma bżonna, tajjeb. Tajjeb li għanna libertà. Jiena li uġi li t-kellimna, jennu PJ, li mbagħad għand il-kol, meta tkun one person in the spotlight, kif ġralkom, li ma tkunx persuna li speċta tagħmel xi ħaġa fis-soċjetà, ġifieri bħal pereżempju aħna badna mal-politiċi, ma' nies bħal Pastor Manxe. ċertu power, ċertu. Għax imbagħad speċta naħseb. Però mhux ma kienx kienet tagħmel ħafna. I mean il-persuna in question hija on social media li ħin koll. Public person. Kif spjegajt qabel iċ-ċajta kienet fuq persuna li hija transgender. Li hija fuq social media, li kieku kollin sajkom semmu li żewġ affarijiet fuq dil-persuna. Ħataj li minn fejni, għax kulħadd jaf minn fejni, x'jisimha u x'kienet. Alla hekk ħatamel ċajta fuq dil-persuna li nemmen li kulħadd huwa suġġett għaċ-ċajtin. Jekk ma trix tidher għaċ-ċajt, tidirx. Eżatt, da se. Ir-raġuni li kien hemm. Once you're a public figure, you're a public figure. Imma dik id-debate. Is she a public figure? Is she a public figure? She is a public figure. If she's on Facebook and that followers, man. Sorry. Mux dak. If she's a person. Pero il-problema li xo kienet li she's not a person in power, sort of. When you're a person you have certain power, it's sort of okay to diminish them a bit. Imma meta persona diġa edha f'ċertu minoranzi, f'ċertu gruppi ta' minoranzi, ħaf, kas transgender, you're sort of putting down someone who's already on a low. Pero xin eżattajt, et nifmu l-punt tijak. Pero xin eżattajt li ma nistax niċċajta fuq transgender, ma nistax niċċajta fuq homosexuals. Ma nistax niċċajta fuq straight, mela. Mela l-unika ħaġa li nista' niċċajta huwa fuq il-maġġoranzi di għatta qabel. Irġiel, bojot, Labor u Kattol. Le, mux fuq dak bis nista' niċċajta. Nazzjonalisti, għax jina Le, naqbel miegħek. Le, jina għanzi naħseb importanti ħafna li niċċajta fuq minoranzi, għax that's what brings the agenda to the table. Jina l-kolm tiegħi fuq individwu. U ma kienx fuq ħejt, għax hekk hemm mod li nisparaw l-om untuhom bil-vleġeġ. Iċċajta ma kienx. Imma nistanza si domanda x'inqa sensittiva. Le ħatajt Pauline, u mbagħad ngħid. Le, jien Pauline, bajtu bacon, too much ukoll. Nara kollox, ġifieri, guilty as charged. Imma too much mhux li m'għandux postu. Le, nara. Too much imma taraħ bajtu bacon. Kollox nara. M'għandu jkun hemm. Naraħ u ġifieri ngħid Madonna. Eżatt. Hemm ħafna the humor, għax inta jdu l-Madonna. For our taste it's a lot, but it doesn't mean it's have a place. Għalija kien hemm momenti u jħanajda ġifieri għax kien hemm momenti fejn bad taste. Jiena. Imma Pauline qalet bad taste, ma jfissirx li Karlo. U ġannu l-popla jgħid ukoll. U hawnhekk aħna din li għandna, jekk jiena għandi dil-opinjoni, mela tiegħi tajba. Dik. U tiegħek kollha ħżiena, le tiegħi tajba. Dik problema. It-tieni ħaġa. Yes. Il-persuna li tinsemmu kella kull dritt iħu għaliha. Kella kull dritt iħu għaliha. Kull dritt, darba kien hemm waħda fuq Facebook qalet fi żmien deċeduti. Qalet lili, jekk kemm inkera, jekk kemm ma naħmlikx, għandi television 33, scream, ma toqgħodx. Jesus. U nħattali. Għax jiena il-pistija huwa a soft spot għalija. Għattiżibdi. Kelli deċiżjoni, weġġajt. Imma kelli deċiżjoni, ktibtila għattila l-lumma u l-45. Ġifieri, jiena għandi dritt nweġġa u għandi kull dritt nikbi biħja. Ngħid il-lallu. U fuq darbohra kien hemm waħda, ħadna ritratt u konna xi 8. Kien fi żmien sala stretta. Melins qalet għal sidri. Da kompliment. Da kompliment. Għodu kwita, għastafu ġintom tejdu. Le, nafx, jien joġbun. U jiena, of all the things, konna xi 8 minn nies. U battela l-ura, this comment, kienet mara iktar ħadza boffiza, għattela it says more about you than it does about me. I have every right to feel hurt, to blow it out of proportion. La jien u l-ebda għaddis mis-sema l-isfel mandu dritt, you blow it out of proportion,
U sfortunatament, jien naħseb saru reactions, saru kummenti li saru in the heat of the moment. Xikultant ittieħu żewġ passi lura. Tieqaf. You acknowledge that hurt. Umma mbagħad tieqaf tgħid imma saret b'malizzja, b'mibeda, b'rabja, b'disprezz. Jekk dawn, you did not tick the boxes, mela le, imma kieku ngħidhom isma' hemmhekk. Użajt li, l-ikbar oxxenità fija kollha, mhux li użajt persuna u tnellaħt biha, għax il-persuna ma kienx hemm, l-ikbar oxxenità minn bagħad ir-ritratt li l-persuna. Għax dak il-persuna ma kienx hemm. It was private. Ma kontx romantik kieku jiena fit-tifla tiegħek, ma kontx bagħtilha ritratt tara x'qalu fuqek. Le. Ġo kamra waħedna, ħalli mbagħad. Le, jekk kien f'sala nies. Le. U kien hemm it-tifla tiegħek bikstri. Ma kontx bagħtilha. It was blown qed ngħidlek jiena ngħidilhom too much, ġifieri fitxu ngħidu too much. Għalija too much. Aħna too much. Imma to blow it out of proportion. That's too much as well. U li naqankwetanti li dawk il-boxes li qed tissemmi anke nies fil-politika ġifieri qabżuhom kollha. U ħarġu. Għalu whatever. Issemmet il-boxes li għalu b'malizzja, għalu they just skipped it and they jumped on the bandwagon. Imma dakax is-suġġett ta' transgender ta' pal-voti. Dakax ta' I hate it when politicians jump on the bandwagon. I cannot take it. But politicians always jump on. They will never get my vote. Għana fuq l-ġir. Jien naħseb kombinazzjoni kelli missier gay, bis-sertifel gay kellimni hopp il-komedi tagħna. U iktar un hour, ġifieri down on our side, għallin id-dejja meta xaħat, meta intom tajdu ċajta, hemm ċajt fuq il-gejz li nitħaqgħu hemm ċajt li ndawarlu għal dik iċ-ċajta, għalli ma jfissirx li waqqakom. Imma x'inhi r-raġuni għax inti l-pis idejqek sewwa, bniedem qaraj idejqu l-qara. Bniedem li tgħidli orajt nagħmlu l-slapstick. Jekk jiena żlaqt tarġaw f'qajt snieni, ma nistax niċċajta. Għal dik il-persuna għed toffendi għal jgħamil ċajta. Imma ħansaqsik xaħġa, ħansaqsik xaħġa, Paige, ħansaqsik xaħġa. Mela, jiena naqbel ħafna mal-qalat Pauline li even if it's terrible taste to me, it doesn't mean it doesn't have a place, 100%. Imma mbagħad ħansaqsi, mhux jien ma nemmix li għandna niġu regolarizzati, jiena nitkellem fuqek bħala comedian meta tiġi biex tagħmel għażla. Jekk inti taf li you might put someone in the spotlight, u ħabba dik il-ħaġa li għamilt int, jaf ikun hemm konsegwenzi seri fuq dik il-persuna. Ma tbeżżax dik il-ħaġa. Lew nis nagħmlu komedi u imma you don't know where the person is. Imma dawk mela, all right, mela, il-background fuq il-programm ta' John u spjegajtek. Mela. Inti hemm daw. Inti ħadd repeti xat fuq il-programm. Le, għax importanti. Min juża l-kummedja bħala handbook tal-ħajja mhux daw il-kliem użajt qed jagħmel ħażin. Il-kummedja. Sekonda. Issa, ħanibda, ħanasal għaliha. Issa inti tajlim dawk li huma impressjonabbli, dawk in-nies li ma jifhmu. Fuq qed ngħid jien. Jew nkella dik il-persuna. Le jiena naqbel li għandek taqbad ma' dik il-persuna. One person, jiġifieri jiena darba ġrat. Ġi personal audition, mux sen semmi ta' xiex, u l-persona taħdejja bdiet timbutta f'ċertu post u milja ruħu dal-persona. A year later, that person killed themselves because of that reason. Issa, that you say inti ma tafx ma jekk inti tiċċajta persona waħda, I'm just putting a question mark, jekk għadx taħseb fuqha. Dik il-persona waħda x'qiegħda on the verge li għax qiegħda ħażin għax ma naċċettax lil innifsi. If it's a minority, it's a different thing to one single person that is being udinsalanjes. Tista' taffettwa. Abigail, jekk għandek dawk il-problemi. Mhux fuq is-social. Tkun fuq is-social. Tkun fuq is-social media diversi. Tipproteġi lek in-nifs. Tipproteġi lek in-nifs. Sekonda jiena taħseb ġejt
ġejta biex noqgħod ngħidu ċafċfuli biss. Biex nisma' l-affarijiet jien ġejta biex nisma' l-idea, ma jaħmilx il-programm ta' Imma jien ġejta biex nisma' li aħna too much, mela id-dinja hekk jew mhux biex noqgħod Imma jiena ċafċfulek biss. strana, per eżempju dik tal-Love Island il-preżentatriċi Ingliża, tiftakru? Ma dikx marret tagħmel, kienet taf li she was mentally susceptible to this She problem. wasn't so susceptible, ma kellha tġrida bl-idej mal-boyfriend tagħha, naħseb tagħtu waħda ma nafx kienet, eżatt xi lampa, u għalaw l-ċaċċi skollu għal-sen, xik ma fel-ħieċ, Għal-Macron. Jiena li nipromovu il-kultura, li nattakkaw persuna waħda, dik bezz, dik. Ma zom sekund. Mux għetnajlek Toħroġ għal-għajn in-nies. Vera, li għettek tkun sensittiva. Toħroġ għal-għajn in-nies. Imma mux naqbad ma xħat jagħmel testimoni li għandu depression. Stifem. Eżatt. Jiena jien mort naqbad ma xaħat li tidher as voluptuous and as strong as ever. Yes. Dik veru. Le, jien ma tinsaqsik domanda. Ma naqbadx ma kwa. Jekk inti taf dik il-persona vulnerabli, would you question before you... Għall-argument, il-Bjorn, jien nibatlu qabel ma naqsa jien naddu ċajt Le, heavy. għajda mela sew. Jien naddu ċajt heavy Bjorn, nibat lilu, nibat. U tajdu ħanajdi. Ħanajdi. That I like. Ma dik all-right, konsan saqsik fil-fat. Namela. Konsan saqsik. Ma nagħmilx ma' kulħadd imma. Konsan saqsik. Ma nagħmilx ma' kulħadd. Dik il-mistoqsija konsan Daw saqsik. jgħidu li meta fuq dil-persuna in question, you punch down, you didn't punch up. Not at all, di, mara b'saħħitha immens, fajnejn in-nies tiġġieled ma' di punti majnejha fuq il-social media, tifhem, mhux se tmur tiċċajta magħha, l-aħħar ħaġa li tgħaddilek minn moħħok, li fraġli. U jista' jkun li minn kritika ma jafix il-persuna. Jien pereżempju fuq social media ma nafix lilha. Jiġifieri I don't even know how she is. Jien ma nafix Inti ġifieri. Imma fuq social media kulħadd. Fuq social media kulħadd. Le, ġifieri jista' jkun Imma Speċini tal-weġġajt, li xifel Li weġġat. Ma jien l-intenzjoni tagħna qatt ma kien hekk, dan again hekk tajjart persuna karozza xorta tajjart, użew. Imma bottom line għalija ma tista' talħal ħadd fuq xejn. U ħal oħra. Dik li ma tistax iġġor id-dinja fuq spaltek. Le, u ma tistax tirregola l-ħaġa. We are free to say anything. Ħanajlek, once you start regulating. Eżatt, once you start regulating one thing, you're gonna end up, għax xaħat ħajużaw. Min se jiddeċidi. And you end up. Iċ-ċensura. ċensura ħażina dejjem. Tibbildja ħajtek għalija biex ma taffettwak, xi ċensura teżisti b'mod ta' teddit. Ukoll. Sa kompli nalabura fuqha, però jiena Max Spooner nagħmlu għax il-ħajja tagħna taffordja tagħmilha. Ix-xogħlijiet tagħna jaffordjaw. Hemm min x-xogħol tiegħu ma jaffordjax u jkollu. Le, maġġoranza u Mike. Eżatt. Il-maġġoranza. Ħadbaz di domanda next. Ta' daħħax għandna għax taqsam u lilek ħansemmi għaw ħansaqsija. Ejja, go. Mela, tistaqsu xulxin, mela mhux bil-forse. Tan sekonda. Ej, ma konx nafsu Le, tista' staqsu. Sibt natim u tim. Le, mhux timijiet. Ma dik il-ħaġa li ddejqek fil-Malti. Għadna fit-tema. Kien xi ħaġa li ddejjaqni qabel fil-Malti, imma naħseb qabel tkun żgħir kont nara wisq lura. Illum il-ġurnata ma naħsibx tal-ġurnata m'għadniex. L-ipokrezija ddejjaqni fil-Malti, l-ipokrezija. Mela jiena nista' noħroġ u nisker u nagħmel il-gazin. Eżatt, u nidaj bil-Madonna ma kull ċans li jiġi. Fil-fest tal-kazin. Però inti ċajta bil-Madonna. Bil-Mart Sejrin. U takom. Unbata xtaddi ċajtax, ovvjament jina. Dik tweġġak. Dejjaqni. Inti tagħmel PG. Hemm grupp muso. Inti tagħmel PG. Għala l-mike. Ikkalma. Kien hemm podcast partikolari. Sek tafsuni biżejjed insemmieħ. Hemm podcast partikolari li għandu aġenda feminista li jena. Le, ta' Di katta fuq message. Oh, shit. Nejden. Katta pubblika. Għarret qalbi. Għanda agenda feminista li jien daġi li smajtu u frankament naqbel ma 99% li għajdu għalfej. Jien sawat il-nisa da zgur li ħazin. Naqbel maħom. Titratta l-mara mux ugwali da zgur li jien naqbel maħom. Aħna d-darek kienu tfajla.
Pero mbagħad li titfa kollox fil-kappa taħt il-feminizmu b'egoċentriċità li dabis jeżisti u kulħadd irid jimxi ma' dar regola li tibda taffetwa affarijiet bħal komedi li ma tistax tiċċajta bin-nisa Le, ma tistax tmur hemm. Tistax tiċċajta hemm. Mara ma tiċċajtax li tiġri budins pu wara r-raġel u tagħtu daqtejja x'alla dik mhix ċajta bil-kontra. Għalija jiġi estremizmu li huwa faxxiżmu fil-verità. Mill-aħħar fil-fatt. Which is the same argument. Malti inti tibda tiċċensura kollox l-hemmhekk sejjer. U il-problema ta' ċensura li tibda fuq xi ħaġa anke tista' tkun ġustifikata jew le. Imma li tibda tiċċensura jgħid li xi ħadd ħajuża. U għajt li xi ħadd eventwalment ħajwaslek fil. Din naħseb hija kerf ta' fil-li bdejna nilliberaw kollox, nilliberaw. Nerġgħu nikkalmaw, bad nerġgħu. Dik ma dik dejjem is-soċjetà, soċjetà dejjem sejra. Imma jiena għandi opinjoni u tiegħi tajba. Dik vera. Tiegħi tajba, la tiegħi tajba, jekk tiegħek kontri. Ta' sekk inti titkompari. Jew tiġi Pakket ta' ħanejda. U sfortunatament daw il-problema tagħhom illi joqogħdu jgħidu li huma discussion they sign their posts, speċi jekk ma taqbix magħna, you're part of the problem. Ġifieri qasbis lokal diskussjoni. For me that is the biggest problem of the woke culture. Yes. Jiena anka ġirjata. Amma ka fuq temi bħal abort, per eżempju, li jien per eżempju konfuża, nista' niddiskuti. Tista' tiċċarali jew il-moment li għandi nofs ta' dubju. Irid nagħlaq ħaġa. Culture m'għandek ċans. Jesus Christ. Anka s-sebanna wislaw jew lem. M'hemmx. Jekk tgħid ħaġa kontra l-gvern, pereżempju, mela int nazzjonalist bħalissa, pereżempju. Il-Marija Santa, jekk ismax l-abort, ċirkix li qabel miegħu ta' il-listra waħda. Doug Stanhope, tafu minnu Doug Stanhope. Ma tafux minnu Doug Stanhope. You guys should see Doug Stand-up comedy. Doug Stanhope is, jena stand-up comedy. Dak ieħor too much. Doug Stanhope is considered too much. I love him. Watch Doug Stanhope. Le, there's a place for him. Doug Stanhope is... Anyway, Marja Laura, għamel mistoqsija inti sabiħa. Jiena, Iva, sa dan it-tant. Sa dan it-tant għamel xaġa sessuali. M'għandix sessuali jien. Grazzi lil Carlos, grazzi lil... Tata! Tata xi. Radek tiegħek. Air conditioning. U ma tafx memorja għandi. Ma tarax minn sem. Għandi 50. Ma tarax minn sem. ADHD. 50 u għad nixrob l-inbit. Ma tarax minn sem, Carlos. Ma tafx ma narax minn sem. Ma taraħi. Ma tafx, għandi dik il-bozza fajnija, ma tantx nara. Artel. Artel. Martel? Artel, ma taraħi. Artel. Air conditions ta' Artel, man CAS. Man CAS Santa Venera. CS Santa Venera. Jiġu dar server b'xej. Biex jgħidu l-ek eżatt x'għandek tagħmel. Eżatt, u jikkalkula lek id-daqs tal-kamra jgħidlek kemm għandek bżonn BTUs. Le, dik fuq il-website ukoll tista' tagħmilha. Tista' tmur fuq il-website ukoll. Eżatt. Isma' BTUs jitfisser, taf? British Thermal Units. Kemmu tajjeb ir-raġel. ċabċi pal-PJ! Li jekk il-ħaq magħna li jizdaqa waħda. Xiraqt jikbinna, bella kollha. Go for it. Jiena ħadd ta' Polin, ta' Issa. Tomlax, ma kellix hekk. U l-meħad saqsi. Il-meħan saqsi. Li ħan saqsi l-Abigail. Le, Saqsi għall-Abigail. Għana taqbes għalik. Lej, Carlos ħan saqsi. Gilta. Carlos, Bajna mparlaw. fejn kien li żjed post riski li għamilt is-sess? Mirjana Conte dik id-bita. Il-losta Mirjana, għadni kif għatlek li jinfen. Bis-serjeta. F'nofs ta' triq. Il-qaħba. Actually, fin-nofs. Nofs ta' triq, fit-tlieta fil-għodu għafna l-karozza, ħriġna qoddim il-karozza u... Imma fej? Fit-triq. L-imlokalet. Fit-triq mal-art. U l-bumper jgħidlek. Le, jisaqsik. Fej lokalita. Ma jena fi żmien ma kienx ħafna traffic ta' Babbala. Lajt tħaddix intin il-mosta. PJ, inti għandek PJ għandek xi post riskjus. Fil-kamra ta' sodda. Borlem! Nuqqas li ma nafek. Jina ta' konna noħorġu fl-imkien. U fej kien iktar post riskjus li għamiltu, meta kontu noħorġu fl-imkien. Imma koxkom. Imma nistan immaġra l-avventura. Kulħadd ħajati post, go for it. Darba qbadna konna f'xi poolerja, qbizna
Ma nafx ma minn kont, xi nofs il-lejx sata fil-ordu. Ma tax ma minn kont fajla? U dajvizin, u għajja zmin zaħir, mux il-lum, etnajla, asmaħna l-40 tandi moħħi. Għadek zaħir. Tiftakar kolla, inti tax, giddieba. Le, kolla nfakarom. Giddieba. Insomma. Ma tax kelli ta' Insomma, komplu bil-program. Bizda xie pool area, ġo xie lukanda. Istra. U kienet friki, għax minnom. Li għadajt. Nibda għawta narajit, ġebi fuq spalla tal-ohra, jek kienu raġu li jieħar. Zom. Right, kien security. U niftakar kien ħaġa bħal reaction ta' paħta jartlu idu, ġast ħarabna neġru. Imma clear li kien intu. Tipo fija. Titħol fija. Dak ismin kont għandi gustus. Tajjeb, spooner inti. Vera mandiċ jismu. Le? Ġogarax. Ġogarax? Fuq tower ta' computer. Ġogarax. Għadġara xaħġa fl-studio ta' Bajtu Bacon. Si, ġidu jġru. Maħat. Għamin namlu. Rajtet jaman il-mossim. Ġilek xejna, don kolla, ma' xeċa kup tiħ bil-pisla. Maria Laura. Jiena, ġo uffiċju. X'uffiċju ma? Fej taħdem inti? Tal-Prim Ministru l-OPM. Isa. Għadek kif fotta. Spiċċa fi xiet. Sema ċej. Ma dux jaħdem hemm. Għarrajt. Ma nafx għalek. Ħajar tajda dik, ħajar tajda. Pauline. Bis-serjetà, għaddi kemm għatlek. Marettom. Il-bahar. Darba l-bahar. Mela ta' Le, xamilta minn. Għatlek jiena. L-kuraġ l-qatru xbiju kien izraġel tijaj. Iktaru, għatam kelkom ċans tamlu affarijiet. Per eżempju, ma raġa kien diġ, Fej. Jidna. Emmi mara sewa. Veranda. Eżatt. L-uniku riskila għat kenna li umu tfal. Ritlu tfal fuqom, madonna. Merba, FM. Guys, fadlinna ċans għall-aħħar mistoqsija, sfortunatament, vera ħad bazz. Mela, kullħat taħares l-mistoqsijiet kollha tiegħu u għażlu l-iktar waħda tajba li għandkom. Sa dan it-tan nixtieq nirringrazzja lil Transforma tal-li wkoll qed jieħdu ħsiebi. Minna minna trattamenti, Carlos. X'qed taċċessa? Qed jaħseb xi jagħmel Transforma. Rajtu moħħi kemm li. Vera li x'moħħok ostra? Dak xejdulu, eħna. Botox. Bravo. X'inhi d-differenza bejn Botox u fillers? Botox u fillers. Botox huwa prodott. Veleno. Fillers huwa xi ħaġa li jimlik. Botox huwa velenu ta' ġrida. Bħal plat pasta ġifieri. Bħal plat pasta jew hekk. Botox, isma', ħa nispjegalek. Botox biex tneħħi lines hekk jiftaħlek. U fillers tagħmel. U fillers pereżempju jiena hekk jiġi hollow għax tibda jinżilek wiċċek bil-bleta u timla. Ma d-differenza basically il-Botox iraqqadlek il-muscle. U l-filler jimlilek. Jidaħħallek arja. Component, le, mux arja, it's a type of component fil-face. Xi sejla, mux ħaġa kida. Jiena nsib vera. Botox jiseħ Botox għax botoxolin u għal-velenu ta' srib. Ġebuh minn velenu ta' srib. U Botox beda propja għallu ġeħ fil-muscles ta' saqajn u għek, għal-mifera kien u għek. U għal-migraines u għal-min għandu tics kellina tics. Imma, tipo, I find it very good. Għax spiċa nisħedu li inti għal ixtaqal Botox. Tipo, mandiġ bżon għax namel il-Botox. Għax namel. Għaraj, mela għaraw li l-għar. Mandiġ għal-qassjena. Għaraj, għamlu wahda sewda. Issa li nġri, kullħat jazel għodu Fu PJ għandu saqsi li trit il-min trit. Mela PJ għamel domanda li jrit u jrit uġiba kullħat. Le, saqsi li jrit minn trit. Eżatt, lemma l-ħar domanda dejjem uġiba kullħat. Ux vera. Il-PJ għatoħroġ b'domanda li ħaj rispondi kullħat, oh God. Wilu najda. Mux fuq il-morliti. Le. Nemmen li jem prezz għal kollox. Sawa, il-niedem għandu prezz għal kollox. Ok. Xini. Iktar ħaġa expensive li lesta tagħmel u xi ħadd joffrilek għal kemm flus. L-argument.
Kieku xaħat jgħidlek 10 miljoni. 10 miljoni u le, ma dit tkun ta'kom sewa 10 miljoni Dajja l-mistoqsija. nisirqu namlu naqa korruzzjoni, per eżempju, Abigail fil-kas ta' Abigail, kemm trid flus biex tidħol għal-korruzzjoni sewa. L-ostra. Issa jiena qed insaqsi kemm trid flus biex tagħmel l-ar ħaġa li għandek ġo moħħok u x'inhi. Li vast imma. Il-qaħba bara kan L-ar ħaġa li għandek ġo moħħok ostra. La tajba. Ħada dal-program. Ħanaqsbu għana. Tajt, għallim somma ta' flus. Tamel dil-ħagġa li kiku ma tasajx tamel. U x'inhi? Fimta? Ġu memx għalfej l-ar ħagġa. Tipo, xini l-ħagġa li kiku bil-flus? Xini l-ħaġa li qatt ma tagħmel? X'inhi ħaġa qatt ma tagħmel u għalkemm tagħmilha. ħafna flus. Imma ħafna flus tagħmilha. Tittu rispondientu koll, ġifieri. Ija. Jien għandi problema, għax jien ma jimpressjonani xejn. Mem xejn qatt ma tagħmel, qatt ma tasal tagħmel. Ma fajt ma imma m'intix ħatejdli ħattini jinnaf 10 biljuni u nagħmilha. Le! Possibbli. Isma, honest, biex qed niblafja. Sorry, Poli, 10 biljuni taqbad l-annimali kollha tad-dinja. U tagħmilhom tibnilhom xi ħaġa li ma jkun ta' 10 biljuni. Toħ. Le, 10 biljuni. Le, ma maġġina xaħtiġ, eżempju, kiku toqtol il-dar. Ejja tkellem fil-majk ta' Poli. Le, noqtol l-animat zgullaqat. Le, ma li jtnajtu per eżempju ġeġa sessuali, naf, kullħat jarani, fil-kamra ta' sodda, d-dejja, d-dinja kolla tarani. Per eżempju, le, 10 biljuni namela zgullaqat. Biljuni, 10 miljoni. Naħseb anka l-10 miljoni. Għaxar tamela darba. Titfil social media, tixtri gżira in the middle of nowhere. Le, ma mbatt ħajarawni jom minn missieri hija. Xorta ma jċu mordejx fi gżira biex ndaħal miljon. 10 miljon. Xodna mel miljon fi gżira. Stenna, Carlos, imma stenna ħan wieġabina, xadni kemm għatla nista' nagħmel istess qudiem id-dinja kollha. 10 miljoni nagħmilha. Għal miljon ma nagħmilix, għax miljon ħanex jien biss bih. Imma 10 miljoni għal kemm tista' tagħmel ġid bihom. Fimt, għalhekk Poli. 10 miljoni tnissihom in-nies li jkunu raw. Inti tista' tibni per eżempju, jien inħobb ħafna l-annimali, tista' tibni assoċjazzjoni b'10 miljoni. Fej tara li l-annimali ma jinħaqrux u mbagħad dawk l-10 miljoni tagħmilhom iktar flus għax you build a charity. Jiġifieri biex l-annimali jkunu aħjar jiena nagħmel is-sess qudiem id-dinja kollha. Jien ma nagħmilix. I'm sorry, jiena ma nimpressjonax ruħi bi flus. Ma tixtejn imma. Nista' ngħid mod ieħor. Kif? Immur nħabbad bib għall-annimali xkull waħda u ma nkun qed tagħmel xejn. Tagħmilha bħalissa tagħmilha le. Le, tagħmilha int imma. Le, ma jekk m'għandix ċans ma jekk għall-lejl nagħmel dak il-flus kollha. Le. Le. Ħanajdlek, kull Imma kemm ħatħallilhom il-luliedek, ħatamilhom kom din l-luliedek. Eżatt. Taħseb tkun egoista, Poli. Labbejt sinsla jiena imma mhux argument, ħallihom kom. Irabbu sinsla huma. Le. Poli ma tagħmel xejn għal xejn basically. Għalfej. Maria Laura tagħmel. Ma niżilix. Onestament, naħseb ġifieri ġenwinament qed naħseb, le, ma nimpressjonax ruħi. Tiftakruh dak il-film li mar x'kien jisma'? Indecent Proposal. Indecent Proposal, that's right. 1 million to sleep with your wife. Demi, that's right. Umbat il-repercussions ta' wara. True. Every action has a consequence. Għamittellum aktar minn miljon, u. Jien ma nemmix. Għamilna cost analysis tajbu l-affari. Le, minti titaħseb eżatt, per eżempju, jien ma naħsibx hemm xi konsegwenzi kbar għal fatt li jiena. Kollok partner. Ħanorqod mal-partner tiegħu on kamera x'tant hemm barra. Tiegħi ħawdu jfittxu. Ħanarġa' dħol fuq filmi insejx jisbu ta' kien film fuq xi depression Amerikana. U kienu biex ikollhom il-flus. Kienu għamlu speċi dak iż-żmien isu reality show, għamluhom vetrina ta' store u jgħixu f'dil-vetrina. U kienu tituhom flus tajjeb, ħajmin fi żmien vera diffiċli għalihom. U speċi dawn kienet jgħixu letteralment f'dil-vetrina. U s-sajjar, u fl-għaxija jkollhom x'jaqsmu mara u raġel flimkien.
But it-tnejn li huma spiċċaw iġġennu. Għax they couldn't live with it. No, but għalek. Inti ma tistax tgħid iva nagħmilha. Inti tittara. Le, ma long term x'inhi uħallina minn. Taf kemm jagħmlu lek pepe fuq il-qabaru li jedek kieku jgħidu lek kellek xi miljun. Jagħmlu li jridu għax la. Imma mbagħad jagħmlu li jridu għax la mmut mene frega da. Inti huma xogħol kollu. That's what it's made. Ek trabbis il-sa. Ejja, intom, guys, il-fretta. Ejja. Hemm konsegwenza dejja. Imma hemm konsegwenza. Mbagħad tara kemm gravi. Tara return. Jiena pereżempju. U kemm gravi. Ħajkolli illu ma dofrawnek, mbagħad nara dawk l-annimali kollha kontenti u ngħid ejja, ħaj tiswieta xi ħaġa. Mbagħad jiġi xi wieħed u jaħtfek minn id-dejk, u mbagħad tkun swietet tik xi gidba ta' qaddisi. No, I am not impressed. Fiġi, għal xiex tagħmel inti. Kollok 2 miljuni għandek sus biex traqdu ta' dak il-biex. U għek 60 euro, dam. 60 euro, dam. Fiġi. Daqsek. U ambulanza 60 euro. Fiġi id-domanda li għom intintess, jek joġbok. Fiġi, Spooner u Maria Laura u Carlos, ejja ħanalu. Għadan ġandi, das. Li bamballu li raġel mi wara jien. Eħe. Illa kem nibza. Imma zavantaġni, forsi 10,000 ta' euro. 10,000? Għaxej xej bamblu li kull-jum xej. Kull-jum nsim xi raġel u għakkalu li mi wara. Kemm għandek prezz baxx? Kull-jum imma ħajja. Xeju. Isek drajt. Le apparti ċajt, imma naħseb nieħu. Għal-miljonu. X'tagħmel għal-miljon? Tasal? Naħseb għal-miljon. Zgur. Ma niswix 25 cents, ta' imma. ħaġa bħal dik imma. Tagħmel għal-miljon, Karl? Għal-miljon. Dalla kem. Ma tbeżżakx li raġel jiġi għaxin. Skont. Għatma kontemplajt. Mil-Burkina Faso jkollu iktar mart minn mater. Carlos, prova ma tgħidin. Ir-ribnejx. Ma vera, ta' ma nafx, ma nafsibx. Xiex taħseb tajt li għal-miljon? Issa stessek taf xaħat, tikka 25%. Insibulek ma ta' trid. Għana favur il-korruzzjoni, mux parti. Sibulu 25%. Uner Maria Laura, ħanalqu. Ma nafx. Basta ħafna di vera ma nafx. Spoon. Tibda jek. Xini l-iktar ħaġa li d-dejjek. Eżatt. Minem tibda, vera sempliċi. Issa, minem. Ostra kemmi b'sadi. ħanajdilkom xi ħaġa, għarri intom kemm intom kontra l-gwerer. Però mit-taxxi tagħkom qed kollet inħallsu missili li qed ikkissru l-Gaza. Aħba kemm waqgħid. Ma mhux veru. Ġifieri qed tħallsu għalija di. Xi ħaġa li ddejjaqkom diġà tħallsu għalija. Se ngħidilkom xi ħaġa. Li ddejjaqkom u ħajħallsukom għalija. Għalew, anke kod darba nixu low cost clothes. Jina l-iktar ħaġa li noqgħod kwieta li għadi, għax qed nipprova nifhem x'in l-iktar ħaġa li ddejjaqni. X'inhi l-iktar ħaġa? Imma l-iktar ħaġa ddejjaqni ma nagħmilx għall-flus ta' jiena xejn. L-iktar ħaġa ddejjaqni. Laqas jiena, imma m'hemmx ammont. PJ mhux hekk qal. Imma ammont ridikola. PJ qal x'in il-ħaġa li kieku bi prezz. Tamila, imma kieku ma tamilix, per eżempju, Maria Laura, attriċi, party, film, Arwina Huta mill-bidu sal-aħħar. Orre, eżempju dik namela għal-prezz. Eżatt, det. Għal-prezz namela. Kem tamela? Miljon? Lalla. Tamela. U għaj, għal-miljon Arwina Huta, dik der. Daqsek, dik id-dejqek. Le, ma d-dejqanix liktar. Ma titkunx ħaġa niktar. Tamela 9 Namil għallu. Anka l-fej, għaw Malta, ġili tamil tal-100 euro, jien għanżajt għoddim kamera. Namil. Inti mitix Maria Laura, sewa. Inti mitix Maria Laura. Sewa. Jien normalment nirrifjuta ma għux naf għamma tħallas. Ma għax naf li mux ħallas, għom dak l-ammonti. Tiħim xattilkom l-ewel, għax jiena namel ġaħġa nistenna li kullħat jgħamil għaw kol. Le,
Le, ma tistax. Għazmu regali, fela. Għandkom regali mant l-online intimates. Thank you. U għandkom regali u kol minn għand Customize Nation. Għanna għandek Marija. Thank you. All right. Daw għandhom kollox. Il-lejla Raymond. Il-lejla Raymond. Oh, no. Raymond. Mux kollox. Daw għal-waqt li taħseb Pauline il-lejla. Mandiċ, daw kemmajn. Dent mandekx. Jina flok il-baby oj, le? Jien edha imma. Shampoo. Għax għandek xarek twil. Muscle relaxing gel. Why? Proset, thank you very much. U minn għand Customize Botox. Sini Carlos rittajt. L-imbat najdek wara. Wara li naqtaw. Mela. Wara naqtaw. Għax, jien għandi wahda tajba lik. Għalija? Ejja, għal 10 miljoni. Ejli. Mbagħad ngħidilek off-air. Off-air. You know, I'm very dark in my thoughts. Nixu As you know. All right. Thank you. We will know fair, mela. Għana, guys, ħattu pjaċira. Ħafna. Niftħu ħafna. Ħattu pjaċira, ħattu pjaċir spalġi. Ejja, mela. Għallin qasinta għamija, ju. Eżat. Pjaċira. Għandu fuxi Office bucket. Le, dak il-podcast tal-ġen, guys. Bravi. Vera dbal. Vera ħafna. Vera bħal. Għana l-ub diskat analiz bit-ċinis. Tifla ħad il-mara bit-ċinis. Mela, il-braħ bil-ġapponis jew meta kienux. Il-bira. Il-bira. Rikordi del-podcast. Il-bira. Il-ċinis. Asli ma jafux li rikordi il-podcast kulħadd jaf li qed għal-Amerika. Madonna, tli qed tajt. Il-podcast huma rikordax dil-ostra ma rettejx l-Amerika. Tiġi għal 4 tim u nirrekordjaw 17 il-podcast f'4 tim. All right? Tab tipa l-analiz. Well done. See you in 2 weeks.
time. Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, Fior di Vita, Kassar Air Condition Systems, Sphinx, Good Earth, Cesca Boutique Hotel, OK Home, Transforma, Heartbeat, Hail, OnlineIntimates.com, Bimania Party and Fancy Dress Supplies, Customize Nation,